4 ljuni u pantera li nstabu abbandonati fit tmiem il-ġimgħa li għadda frazzett fiż-żona tal-Allis limiti tan-Naxxar jinsabu massa mill-pulizija. Dan il-każ tela fil-wiċċ meta grupp ta' attivisti favur l-annimali xxerdu filmati tal-juni msakrin f'din il-binja. Jirriżulta li dawn l-annimali nstabu f'kamra mudlama mimlija ħmieċu bil-ġuħ. Ma' TVM News l-attivista Altea Galja qalet li huma ġew marfa b'din is-sejba wara li sar rapport minn persuna li kienet qed tippassiġġa fiż-żona u semet ħsejjes tal-juni. Nhar it-tlieta li għadda kien hawn il-VRD hawnhekk, kien hawn il-CPD l-era u kien hawn ukoll il-Pulizija. Il-Pulizija issa qegħdin 24-hour sorveljanza ma' dan il-post biex l-annimali ma jiċċaqilqux minn hawnhekk. Il-grupp Vuċi għall-Annimali qed f'kuntatt ma' santwarji barra l-pajjiż biex tinstab xi forma ta' soluzzjoni. Aħna min-naħa tagħna bħala Vuċi għall-Annimali qegħdin nikkontattjaw organizzazzjonijiet minn barra minn Malta fejn ikunu jistgħu forsi jgħinu jieħdu dawn l-annimali minn hawnhekk jibgħatuhom f'santwarji barra minn Malta, mhux żuż imma santwarji għaliex dawn l-annimali ħaqhom jgħixu ħajjithom kif suppost u mhux biex jiġu sfruttati għal gostijiet tal-bniedem. Ma' TVM News il-Kummissarju għat-Trattament Xieraq tal-Annimali Alison Bezzina qalet li f'Malta m'hawnx post adekwat fejn dawn l-annimali eżotiċi jinżammu b'mod sigur u lanqas hawn veterinarji speċjalizzati għalihom. Tennit li bħala prinċipju jitemmen li annimali slavaġ bħal dawn m'għandhomx jitħallew fil-pajjiż sakemm ikun aċċertat li l-ħarsien tagħhom huwa mħares. Semmiet bħala eżempju lil Juni u qalet li l-aktar ħaġa bażika li jeħtieġ dan l-annimal hija l-ispazju. Komplit tajt li peress li dawn l-annimali trabbew fil-magħluq mhux lakemm tajt li taqbad u titfaħħom fis-salvaġġ. F'kummenti ma' TVM News id-Direttorat tar-Regolamenti Veterinarji il-VRD qal li qed jiġi assistit mill-Pulizija f'dak li għandu x'jaqsam ma' infurzar. Il-VRD assigura li l-annimali għandhom biżżejjed ikel u ilma. Il-VRD qal li ġi żgurat li l-annimali ma jistgħux jaħarbu mill-post biex titħares is-sigurtà tagħhom u tal-pubbliku. Temm jgħid li bħalissa s-sit jinsab sorveljat u l-investigazzjonijiet għadhom għaddejjin.